Id-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi, wieħed minn dawk li fil-Partit Nazzjonalista jagħmel konferenzi tal-aħbarijiet ta' sikwit, ma rridx jitkellem dwar l-aħħar skandlu li jinvolut fih Tonio Finek. L-iskandlu tal-Falcon Funds jinvolvi miljuni ta' euro pensjonanti u issa deċiżjoni ibsa mill-Awtorità Żvediża tal-Pensjonijiet. Deċiżjoni li neħħiet lil fond li tagħha l-eks Ministru huwa direttur u rappreżentant ewlieni. Jekk tgħidli ġara dalodu fl-aħbarijiet ngħidlek ma naf assolutament xejn fuq dan li qed isemmili li nafu illi Tonio Fenek ftit tal-ġranet ilu għamel dikjarazzjoni jew risposta jew spjega estensiva, però sinċerament ma nafx inwieġbek għax ma nafx xejn fuq il-każ u ma nafx ġara dalodu. Iżda fil-waqt li ma rridx jikkummenta dwar dan il-każ, Jason Azzopardi ddefenda lid-Deputat Nazzjonalista. Minkejja li fl-aħħar xhur sar magħruf li jagħmel bargin għalih b'karozza tal-Gvern, il-qorti kkonfermat li ħarrigali minant tal-iskandlu taż-żejt u issa involut f'din il-kobba mħabbla investigata b'reqqa fl-Iżvezja. Azzopardi kellu dikjarazzjoni waħda dwar Tonio Fenek. Tonio Fenek mu vera xejn li ma waqafx jidħol fi skandli